Il-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq nieda inizjattiva sabiex aktar żgħażagħ isiru donaturi tad-demm. Żgħażagħ li jkunu għaddew mill-eżami u kisbu liċenzji tas-sewqan se jingħataw formola mill-eżaminatur sabiex hekk iridu jsiru donaturi tad-demm. Għaldaqstant iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq Pier Vella qal li flimkien ma' Transport Malta u ċ-Ċentru Nazzjonali tat-Trasfuzzjoni tad-Demm ħarġu b'din l-inizjattiva. U aħna din ngħidu isma' mela kif inti akkwistajt il-liċenzja mela għat il-pledge tiegħek biex inti ssir parti mid-database tal-Blood Transfusion Unit biex eventwalment tagħti id-demm. Jiġifieri mod nibgħatu l-ħadd aħna bil-fors li timur jagħti id-demm, jiġifieri xi ħaġa volontarja imma jekk nieħdu percentage żgħir minn dak l-ammont kollha speċjalment żgħażagħ. Għax ifhem qed titkellem fuq żagħżugħ għandu ċans jaħsibha jkun bniem ta' ċerteta jgħidlek lejna nibża li nagħti id-demm. Pier Vella żied li l-aktar li jkun hemm bżonn boros tad-demm huwa meta jinqala xi inċident, partikolarment inċident ta' traffiku. Għaldaqstant din l-inizjattiva hija mirata sabiex tolqot iż-żgħażagħ sewwieqa ġodda, sabiex fil-waqt li jsuqu b'attenzjoni bis-sem tagħhom isalvaw ħajja. Meta inti tarek inti għandek xi tip ta' inċident u ħajkun gravi, id-demm ħajkun request biex imur fuq biex jiġi utilizzat. Jiġifieri priority ħad tkun hemmhekk għaliex għax hemmhekk letteralment qed tipprova ssalva ħajja ta' persuna. Allura l-priority tiġi hemmhekk u kważi taqbeż priorities oħra. Ifhimha, meta inti tħares dan ir-rigward mingħajr ma trid tgħid tisma' dan l-inċident li seħħ sa tiġi evitat seta' ma seħħx għaliex jekk hemm ċerta severità fuq mingħajr ma trid qed mhux ma qed inkun forsi naqrestem li tipperikola li isma' li affarijiet oħra ma jsirux. Bilan li aktar persuni jagħtu d-demm barra l-bini ta' Transport Malta f'Ħallija intrama l-Mobile Blood Donation Unit sabiex aktar ħaddiema ta' Transport Malta jagħtu d-demm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.